Nerġa' nilqakom lura l-Fitness Majestica, nibdew bil-warming up, passoltu dejjem infakkarkom fih, nibdew daqsxejn minn idejna minn forsi għadu kif jingħaqad magħna. Importanti li nsaħnu l-ġogi kemm tal-ispalel u ta' idejna. Ndawru direzzjoni, ndawruhom ftit il-qoddim. Nistgħu morru warti twisting, nistgħu nibqgħu nħarsu fiss il-qoddim lej xi punt quddiemna biex ovvjament rasna tibqa' tħares bid-dritt u ma nistordux. Unkunu għadin nistretċjaw daqsxejn aktar il-kor. Issa ħanbandu ftit żgħira saqajna, il-qoddim u lura, żommu ma' x'imkien jekk tridu, tistgħu wkoll ma żommu ma' imkien jekk forsi drajtu tagħmlu dawn il-movimenti l-aqwa li tkunu sejf, żommu l-bilanċ u li tħossu l-istretċ fl-aħħar mill-aħħar f'saqajna u fil-kemm quddiem fuq kemm fuq in-naħa ta' wara tas-siq. Inbidlu s-siq. Importanti żommu xi ilma ħdejkom ukoll. Ħalli jżommu ruhkom hydrated, importanti ħafna li ma nkunux bilaċċ. Tajjeb ħafna, daqsxejn żgħira jogging on the spot, jew min irid marching on the spot, illum għandna bżonn it-tarġa jew is-sufan nistgħu wkoll forsi jew suġġu basta jkun sod, ħanużaw ftit ħamlu movimenti għal muskoli ta' jdejna u għandna bżonn fl-aħħar imbagħad ħanużaw id-dumbbells ukoll jew xi tip ta' weights nfakkarkom tistgħu tużaw. Xi fliexken tal-ilma timlewhom bl-ilma jew timlewhom bit-trap u tagħmluhom bl-ilma u jitqalu xi tistgħu tkunu kreattivi fl-equipment tagħkom ukoll. Ħanibdew bid-dips, ħanużaw idejna, ħanqogħdu nħarsu il-qoddim. Tajjeb ħafna, tawġu idejkom, tistgħu iżommu darkom viċin il-kaxxa jew l-għadba li għandkom. Biex tagħmlu dawn il-movimenti. Min irid jista' jgħu x-saqajħu wkoll jinżel u bekk qed tista' ppurtjaw ftit aktar b'saqajkom. Minn dawn għandkom minn 20 sa 30 repetition, jiġifieri dak ħajkun sett b'ħafna repetizzjonijiet ukoll. Minn wara d-dips ħandu ftit u ħatamlu il-crab kicks. Issa crab kicks jidu daqsxejn. Jiskom t-grunch verament, għax ħadd tilgħu kemm fuq idejkom u kemm fuq saqajkom u ħatollu s-siq. Mhux għafej tolluha ħafna, kemm taqtawha ftit mill-art tiċċellenġaw daqsxejn żgħira l-bilanċ. Tistgħu wkoll biex tkunu ftit aktar kreattivi tużaw lejtu s-siq opposti. Hekk qegħdin ħadmu daqsxejn aktar il-kor minħabba li qegħdin niċċellenġaw il-bilanċ u qed immorru fuq siq waħda u fuq id waħda. Konkompluhom ftit hekk minn 20 sa 30 repetition minn dawn il-crab kicks. Tajjeb wis. Wara l-crab kicks ħanqogħdu mal-art fuq il-minkep u ħanagħmlu l-famuża plank. Imma ħanitilgħu fuq idejna, ħanniċċellenġakom daqsxejn iktar u nerġgħu ninżlu fuq il-minkep. Low to high plank, għaliex hekk low plank to high plank fuq idejna tiġi high plank. Low to high, ħudu ħsieb li darkom ma jinżel fl-ebda mod, fl-ebda ħin, fl-ebda punt tal-plank. Ibqgħu l-isfel. Nbuttaw il-fuq min irid forsi joqgħod fuq il-kubtej jista' jagħmilhom ukoll. Forsi jkollkom tapit tistgħu tissapportjaw il-kubtejn ukoll. Bidlu lid. Idealment nagħmlu minn 20 sa 30 waħda. Huma ftit, huma ħafna actually mhux ftit. Tistgħu forsi tagħmlu 10 repetizzjoni tħandikom range kbir minn 10 sa 30 min forsi diġà ilu jagħmilhom u drom ftit dal-movimenti. Ħammura d-dumbbells. Ħanagħmlu bicep curl into an Arnold press. Mela, bicep curl nafu għassa, Arnold press għalix subajna tiħarsu lejna, ħaniftuħom il-barra u ħanollu l-fuq. Nerġaw ninżlu, nerġaw ninalqu, u jerġaw jinżlu mal-ġemp. Mela, minn isfel, jinfetħu għal-fuq. Jerġaw jinalqu, u jerġaw jinżlu. Minn daw għanna minn 20 sa 30 repetition u kol. Peress li kelkom settijiet kbar ħafna. Illum naħfilkom għamluhom darba biss. L-importanti ftit żgħira stretching dejjem fl-aħħar ovvjament ta' session, jiena nerġgħu niltaqa' magħkom għal Fitness Majestica.